Malta għamlet pass strateġiku ieħor fit-triq tagħha lejn l-innovazzjoni teknoloġika bil-ftuħ tal-Malta Semiconductor Competence Center l-MSCC, inizjattiva li tpoġġi lil pajjiż f'pożizzjoni aktar b'saħħitha fil-qasam Ewropew ta' semikondutturi. Il-proġett qed jitmexxa mill-Malta Enterprise fisem il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi u qed iseħħ permezz ta' kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta, l-MCAS il-Malta Digital Innovation Authority u Silicon Catalyst EU Limited. L-għan ewlieni hu li tinħoloq ekosistema fejn l-industrija, l-edukazzjoni u r-riċerka jingħaqdu biex jissaħħu l-ħiliet jitrawmu l-startups u tiġi promossa l-innovazzjoni. F'ċerimonja għall-okkażjoni l-ħamis filgħaxija l-Ministru responsabbli Silvio Xkembri qal li dan iċ-ċentru jpoġġi lil Malta fil-qalba tal-mappa Ewropea tas-semikondutturi, mhux biss bħala ċentru teknoloġiku, iżda wkoll bħala pont li jgħaqqad it-talent lokali man-netwerk internazzjonali. U għażiet li din l-inizjattiva se tkompli tattir opportunitajiet ġodda, issaħħaħ il-kompetittività u tagħti lil ħaddiema u n-negozji Maltin lodda meħtieġa biex jirnexxu f'dinja dejjem aktar diġitali. Llum il-ġurnata pass ieħor ħafna importanti tal-Competence Center. Dal-Competence Center qed ninvestu 8 miljun euro fuqu fejn hemmhekk allu ħanatu r-riżorsi lill-startups, il-kumpaniji, riċerkaturi kollha, dak kollu li għandhom bżonn fejn jidħol ir-riċerka, l-ħidma, l-innovazzjoni ta' dak kollu għandu x'jaqsam mal-microchips u semiconductor industry. Fil-fatt diġà ħriġna l-ewwel sejħa u pjaċir ngħid li targets li konna qegħdin naħsbu iktar milli qbiżnihom, dak il-mod kif qed nittrasformaw l-ekonomija tagħna minn dik l-ekonomija li kienet pjanata biex nilħqu n-numri, allura iktar labor intensive, għall-industrija issa li nkomplu nittrasformawha għal iktar capital intensive, iktar high value productivity u fejn hemmhekk iżjed il-kompetittività u ddaħħal il-valur miżjud. Wieħed mill-miri primarji tal-MSCC u li jipprepara lil professjonisti għal dak li qed jitlob is-settur tas-semikondutturi permezz tat-taħriġ speċjalizzat, korsijiet osra micro-credentials u proġetti ta' riċerka. Dawn l-inizjattivi huma mfasslin kemm għal dawk li diġà jaħdmu fl-industrija kif ukoll għal żgħażagħ illi qed jidħlu fiha. Permezz ta' sħubija ma' Silicon Catalyst EU, il-MSCC nida wkoll il-programm Chip Start EU infassal biex jappoġġja startups fl-iżvilupp u d-disin ta' chips. Aktar minn 40 kumpanija diġà resqu l-applikazzjonijiet tagħhom fejn 12 minnhom se jintażlu għall-ewwel fażi. Dawn se jkollhom aċċess għal netwerk globali ta' esperti u riżorsi li jistgħu jikkonvertu ideat innovattivi f'suċċessi kummerċjali. Fuq livell globali Malta se tkun ukoll fuq quddiem bħala destinazzjoni għall avvenimenti ewlenin tas-settur. Fil-fatt f'Novembru li ġej se tospita l-Global Semiconductor Conference u l-European Forum for Electronic Components and Systems. Dawn iż-żewġ avvenimenti se jikkonsolidaw aktar il-pożizzjoni tal-pajjiż bħala ċentru Ewropew għal dawn l-industriji. Dan kollu parti mill-viżjoni nazzjonali sas-sena 2050. George Gregory, il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise qal li ċ-ċentru se jservi bħala pjattaforma għal talent ġdid u mezz ta' kollaborazzjoni internazzjonali. Il-viżjoni tal-pajjiż tal-2050 huwa li nkabru das-settur u nkabru tal-avvanz. Das-center huwa importanti għax għandna 3 binari importanti, hemm l-skilling, l-reskilling u l-upskilling li dan huwa rwol għal-pajjiż fejn għandna nħeġġu żgħażagħ biex jitalmu.